Senjurin semilkom nil-akom għal-program flusek. Il-lum s fuq ESG u fit-tini parti tal-program ħan njitkelmu dwar attivita fuq il-borsa ta' Malta. Iż-żewx mis-sidnatana u ma' Clint Flores u Simon Zammit. s nibdew sabiex nil manna għal-Clint Flores sabiex njitkelmu fuq ESG. Klint, nsellim lekun il-ekal program. Nsellim lek Nikolet, nsellim il-telespettatori kolla television il u tal-program popularity għek flusek. Grazie, Klint. Um, et nisimaw, għan nisimaw fuq ESG, et nisimaw għafna fuq uh, dan, dan il-konċet ESG um, u sostenibilita u il-green transition. Um, Al-beneficju ta' telespettatori, forse tispiega għanna jazat ESG? Infatti, il-tema edha tevolvi evolvi u anke madwar Malta, s f'Malta Malta, it, tema ġit anke naqra popolari muxħazim għazim, minħabba l-fatt li għaw ħafna mbuttatura anke minnħata tal-Unjoni Ewropea. Metan ibdaw nisimaw fu il-qalba, il-ħadra, il-green transition, din ija dan huwa konċet li l-Unjoni Ewropea għit mbutta ħafna fuq. U għal-beneficju tat telespettaturi biex nispiegaw u kol b-mod faċ li xini, il qalba l-ħadraji il-li jisu il-kontinent ewropew il-lum empjan biex nibdaw tfuħ min dak li nejdu lu CO2 emissions, emissjonijiet mill karbonju u empjan li jissa l-2050 dik i tranzizjoni irridu namluħ. Allura dik i tranzizjoni ma tiġix wahedda. b b'mod jow regolatorju kif jtta għamil l-Unjoni Ewropea li jja super power regolatorju b-saħtu ħafna. U għal dan il-lan l-Unjoni Ewropea ħarġet pjanijiet fej l riski tal-klima, affarijiet ta' riski tal-klima li huma fiziċi u dawk tranzitori li joħorġu mi regolazzjoni. Bix natu eżempju zaħir li telespettaturi per eżempju jekk għande kumpaniji li jimmanifatturaw il-karotzi. Okay. Dawk il-kumpaniji li jimmanifatturaw il-karotzi irridu jibdew jahzbu Kif dawk il-karotzi ma jibqaw bl-affarijiet tal-hydrocarbons, ġifir għedin it-kelmu jow diesel, jow petrol, jow affarijiet uħra li jintużaw metta jentiqiet tħaddem karotza. Allura, e, il-banek u l-istituzzjoniet finanzjari l-lum irridu jaraw il-li jekk ikonu u għedin jiffinanzjaw dat-tip ta' kumpaniji, irridu jaraw il-li ċertu regoli u KPIs il-li s l-Unjoni Ewropea għedin Għaliex? <mah> Għax ma ta' sens li n'kun jgħet l-investi illi jek mandiċ pjan tranzitorju jistekun li t-fallilek, ma tu li zmin. U l-istess fejt l affarijiet l-ohra, anki fuq tal-enerġija, din it-kelmum li mill gas per eżempju, ta' l pal fuels, għal mm -hmm. uh, affarijiet li mumiġ fuels, per eżempju, bħal hydrogen, jew anki t-teknologija ta' avvanza u renewables.

Allura xie ti sir minn kumpaniji sa biex għal din il-transizjoni, din il-qalba l-ħadra kif tin sejħu la? Għaran, fatti l-kumpaniji kif dejt nati għan kida l-eżempju zaħir. Għabel, int l-importanti ju għadan, pres li l-Unjoni Ewropea għettin bota għafna għan biex jikunem trasparenza il-li jinti tibda ta' informazzjoni ta' xett fuq sostenibilita' fuq affarijiet ta' taħli elektriku, fuq affarijiet ta' taħli ilma l-Unjoni Ewropea il li dawn l-informazzjoni eventualment minħabba anke direttivi li ħarġet u anke qed tinnegozju oħrajn iridu jibdew jiġu rrappurtati anke minn kumpaniji ta' ċertu statura, għedin it-kelmu jistaw kunu kumpaniji li għandhom per eżempju 250 ħaddim għandhom revenue so much għivir għidu jkunu parti mill-accounts taħħom u dawk li jumalisti listi ridu jirrapportawom zguri. għivir għedin it-kelmu dawk li kollom il-listings fuq il-borza. Allora ġġara l-Unjoni Ewropea qed botta fil-munnaħat taħħa l Ewropea bil-regoli imman bat għandek il-Bank ċentrali Ewropew minnħat Prudential illi għet jistanna mil banek illi jibda jamil screening tal-klienti tijaw. U mux fuq l-ambjent bis, bħalissa il-main focus hija l-ambjent. Ġviri li jibda għan kijara u isma, jek naħli daqsek dawlu ilma. Jena kif nista ikolli pjan biex nibda naqqas fejtu laffajta sostenibilita. U għan l klaffariet transitori li bdejna jdekik għandek kumpanija illi għetti manfatura l karozzi tit tibda tnaqqas u tara kif ħat ibda tagħmel dik it Allura toħodni għall-argument ukoll illi l-Unjoni Ewropea issa dik l-imbuttatura kollha li hemm mhux biss l-ambjent qiegħda tagħti każ, l-fokus hija l-ambjent għax jew. Alissa m'għax hemm is-soċjal. l-social, U l-governattiv. Eżatt, u s-soċjal huwa l-aktar wieħed li tilha f'livell għoli issa ġifieri u ħajaġlu għalih ukoll. Għaliex? Għax għandek ħafna affarijiet anke fl-Unjoni Ewropea u għandek ħafna persuni li jaħdmu ġo l-Unjoni Ewropea li huma immigranti li biex ma jiġu esplojtati iridu li anke l-kumpaniji li nkunu qed finanzjaw bħala banek nibdew nagħmlu screening tagħhom ta' x'għed ħadmu li qed ħadmu u l-min qed l-Unjoni Ewropea tellata f'livell ta' bħal mandek il-livell tal money laundering, l-screening tal-klienti. U l-livell li jmiss issa huwa il social wara l-ambjent, ġifiri, fl immedjati id-din nitkelmu, mux issa, li toħodni għad-demokratizzazzjoni tal-sistema finanzjarja tal-Unjoni Ewropea. Interessanti. U xinu ma' riski tal-klima n-negozi f-setturi differenti, ġifiri? Nitkelmu fuq l-ambjent, għanibqaw fuq l-ambjent għal-issa. Bix nibqaw fuq l-ambjent, il-riski tal-klima għal-negozi għandek dawk li l fiziċi, u e, e, dawk li huma ukoll tranzitorji. It-tranzitorji huma dawk li bdejna nitkelmu minħabba l-fatt li jridu jaqilbu il-mod ta' kif joperaw. Mela immaġina jien għandi negozju u l-business model tiegħi llum huwa li manifattura bdejna ngħidu il-karozzi. Jew jiena qed niffinanzja kumpanija tal-enerġija li taħdem ovjament, u t-ġenera bil-hydrocarbons li bdejna nitkelmu fuel, żejt, oil, dawn l-affari. Dawn irridu, dawn jaddu minn transition period gbir, ġbir irridu pjanijiet, ta' kam naqsu, okay. kif ħaj il l-model ta' negozju, għaliex għax peress li l-Unjoni Ewropea, fl-Unjoni Ewropea stess, musse se dak tip ta' manifattura, bil-forsi ta' mel transizjoni, inkellen ti falli pala kumpanija, mm -hmm, mm -hmm. issa, dawk li fiziċi, għandek jenqasmu asmu, riski tal-klima fiziċi, illi huma kroniċi, per eżempju, jekk l-Antartika innaħal naħa l oħra idu pissilġ u jgħola l-level tal-bahar, jekk jina n-investi u għan finanzjak bħala bank, hotel, ħdejn il-bahar. Jien rrit nara illi minissa saħam sinsa n-oħra u metta tkun ettati l-own, jekk dak il-own għandi kollatera li juwa l u ux għat tkun bil-riskju fiziku fejn għeda se tkun timbena Ġviri, jekk inna in a low lying area fej il-bahar ħajola, dik kronik li ma tistax tevita. Allura tittara li inti il-kollateral tiegħek ma jkunx waqaf fil valur anke bħala L-istess, l-istess anke għandek areas li jiġu acute mbagħad ma jkunux kroniċi fej jista' jkun illi jkollok toroq illi jiflad dejflad. Eżatt, kollok larar salvajtni għaw bil-majt kalma l-arar, dak l-arar, tittar, li jekka t-finanzja loan, djar, l effett fuq dik id-zona ma jkunx tal-imolti il-li jinti jekkina għandi pala bank, per eżempju, il-loan tal-dar, mux għal kun effet għat min dak l-arar. Allura, metinti għattamil screening, bħala riski fiziċi li għaw kroniċi u akuti, Trittara tara li inti f'ċertu żoni b'mod xjentifiku u ġifieri l-Unjoni Ewropea inkluż bid-direttivi tagħha għanda kull imkien fejn għanda dawn it-tip ta' fej ħajsta u ma jerieqx. Imniżlin diġà Anke Anki qegħdin imniżlin kemm fi River Basin Directive tal-Unjoni Ewropea li aħna nikdbu kontribuċu. U anke imnizlin fir-rapport tal-United Nations tal-panel tal-IPCC u koll u l-komunikazzjoni ta'na bħala pajis il-li nibbatu l-United Nations ma taħni komunikaw maħħum. Iħviri dawn u mu miex Allura, inti tista taħba dawn l-area, u tara li mumma designated li jista jkunu effettuati b'dan il-level ta' riski fiziċi u riski li għaw akuti u kroniċi. U li sibi għadu kam rapport fuq il climate hazard risks li huma dawn. Issa hemm xi riski oħra li għaw taħt is-sostenibilità li mhijiex biss fuq l-ambjent semmejt is-soċjali. Eżatt, li bdejna ngħidu qabel is-soċjal huwa l level li jmiss. U huwa l li jmiss minħabba l-fatt li hemm rapporti illi għandek nies ukoll fil unjoni Ewropea illi jiġu pereżempju anke human trafficking illi ma jkunux qed jiġu abbużati. U dik hija il-kwistjoni kollha li l-Unjoni Ewropea il-governanza saret ħafna fl-Unjoni Ewropea minħabba l-kunċett tal-antimani Londra. minn dak il-lat, jiġifieri bħala Unjoni Ewropea mlet ħafna. Però fejn is u fejn l-ambjent l-Unjoni Ewropea tistenna l-industrija illi tagħmel dak l-iscreening u tirregola l-industrija minna nnifisa biex imbagħad ikun hemm dik li bdejna ngħidu qabel id-demokratizzazzjoni ta' sistema finanzjarja U il soċjal ħajkun li level limis, -e biex, e, li mis anka l Europea biex meta toħroġ dik li għajdu la tassonomija soċjali. Mm -hmm. Social taxonomy biex t-identifika lek li ima industri mm -hmm. jistaj kollok nis li t-iġu esplojtati f'dak il-riskiu. Taqsamlek il-setturi fejt ikunu high-risk sector, vera high-risk sector, low jew moderate. Ma tanċ għanna ħin klint, pero xtaqt nsaqsik di tal-ħar għax ħafna materjal li xtaqt li niddiskutu. Jaka ħnix preparati bħala kontinentu Ewropew bħala Malta? L-Unjon Ewropeja taġi ħafna ħafna minħabba l-fat li kalla kif l ġeopolitika li għaddeja bħalissa bejn ovvijament Rusja u l-Ukrajina, l uraqa taġġel ħafna biex tamel din il-tranzizjoni fil-ħadra l-Green Transition, il-li anke l-Unjon Ewropeja stess xikultant muxet l-ħak ma' regoli il-għattohroċi stess. Malta, għet ikun għaw ħafna konferenzi, ħafna awareness. Għaw l-awareness, ġifri. Għaw l-awareness, pero irridu morru s-siktar granular. Irridu nifmu għed granular level fej għedin. għallura li għet l-awareness um, u tkun miexi fuq l-affarijiet ma la kontinent jgħatajba, tajba, pero irridu morru ktar granular biex nifmu l-affarijiet kifu fej u kol. Grazie ħafna klint ta di l-informazzjoni li tajtna. Aħna ħajkonna nif uftita għuna l-arriklami jibqaw maħna.